Din il-ġimgħa intemmu 5 workshops gwidati minn esperti internazzjonali fost l-oħrajn dwar il-ġlieda kontra l-ħasil tal-flus u l-kriminalità organizzata. Kollox kien hemm 5 sessjonijiet ta' Malta workshops b'medja ta' 500 parteċipant kuljum. Fl-aħħar ġimgħa ħadu sem aktar minn 2500 parteċipant minn 65 pajjiż jew reġjun differenti. Fosthom kien hemm rappreżentanti tal-Manival, il-Fond Monetarju Internazzjonali, il-Kunsill tal-Ewropa u l-Bank Ċentrali Ewropew. Fl-indirizz tiegħu il-Ministru Evarist Bartolo fisser li din l-inizjattiva nibtet mill-prinċipju bażiku li dawn l-isfidi huma universali u mhux uniċi għal pajjiż jew kontinent wieħed. U għatenna wkoll l-impenn tiegħu li jiżgura li dawk il-miżuri u l-proposti li tresqu matul id-diskussjonijiet ta' din il-ġimgħa ma jibqgħux biss fuq il-karta u jingħataw impetu mill-Gvern ta' Malta flimkien mal-imsieħba internazzjonali. Id-Direttur Ġenerali għall-Affarijiet Ekonomiċi u l-Iżvilupp Internazzjonali Neville Aquilina qal li l-intenzjoni hi li dawn il-workshops jitkomplew. Interessanti kull pajjiż jiġi bil-problemi, bil-challenges li jkollu, però kemm nistgħu nagħmlu affarijiet flimkien. Inti inutli jkollok sistemi robusti f'ċertu pajjiżi u mbagħad ikollok sistemi oħra li ma tantx ikunu qed jaħdmu. Allura sanna l-esperjenzi tagħna, kif qed nagħmlu x-xogħol tagħna, min qiegħed il-qudiem ħafna, min qiegħed fin-nofs, min għadu naqra lura u nimbutlaw il xulxin flimkien. Hemm ħafna x'wieħed jista' jagħmel u biħsiebna inkomplu nibnu fuq dawn il-workshops. Din kienet l-ewwel darba li saru laqgħat ta' dan it-tip fuq inizjattiva tal-Ministeru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej u b'kollaborazzjoni mal-Kumitat Nazzjonali ta' Koordinazzjoni dwar il-ġlieda kontra l-ħasil tal-flus u l-finanzjament tat-terrorizmu.